Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Iż-żunżana ddur fuq il-bejt tal-kaċċatur. Tafuha din? Jew inkella dawra durella, qabża zigarella. Dawn huma kollha lob ħelwin li tista' tilabhom mal-ħbieb. Meta kont żgħir jien fil-bitta tal-iskola niftakar l-aktar logħba li kont nieħu pjaċir nilab kienet noli. Lili, kważi qatt ma kien jirnexxilhom isibuni. L-allum ħarġet ġurnata sabiħa fir-raħal ta' Zizi. Zizi u sħaba jażlu li qattaw ftit ħin jilabu quddiem ir-razzett minflok ġewwa. Xejn jieħdu daqsxejn ta' arja. U tafu x'qed jilabu Zizi u sħaba? Din logħba tradizzjonali Maltija, il-passju. Tintlab billi wieħed igara ċaka fuq numru u mbagħad jibda jaqbes minn fuq numru għal ieħor u dejjem irid ikollu sieq waħda fuq numru wieħed. Ara daqsxejn Zizi kemm taf tilaba din logħba. Sadattant, Tetu, Nunu u Kika qed jilabu noli. Kika għandha għajnejha mottijin u qed tot mill-1 sal-10. Sakemm tot, Tetu u Nunu jridu jfittxu jaraw fejn se jistaħbew qabel Kika tispiċċa tot. Iridu jistaħbew sew biex Kika ma ssibhomx. Tajt fejn se jistaħbew. Nunu malajr isib fejn jistaħba, niżel kokka jistaħba wara din ix-xitla tat-tadam. U Tetu fejn mar? Kika lessit tot u se tibda tfittex lil sħaba biex tara fejn staħbew. Kif iddawwar rasa, Kika mill-ewwel tilmaħ lil Nunu wara x-xitla tat-tadam. Tgħidlu li ma tantx sab post tajjeb fejn jistaħba? Verux. Issa flimkien irridu jsibu lil Tetu. Tajt fejn mar jistaħba Tetu? Tajt wara s-siġra tat-tuffieħ? Le, mhux hemm. Mela fejn mar? Forsi qed jistaħba wara l-grada tar-razzett? Anqas. Kemm staħba tajjeb Tetu? Tajt fejn seta' staħba? Ara fejnu Tetu? Daħal jistaħba wara dawn il-kannestri tal-ħaxix u ħadd ma rah. Meta tkun ix-xita, m'hemmx tagħmel ikollok toqgħod ġewwa u tara x'tivvinta. Hemm ħafna logħob li jistgħu jintlabu ġewwa mal-ħbieb u mal-familja bħal xi puzzle. Bekk jekk ikun fiha ħafna biċċiet ikollok xi ftit għajnuna. U l-logħba tal-kaxxa misterjuża. Ġieli labta inti din? Issib kaxxa vojta, iddur dawra mad-dar u titfa' xi ħaġa fiha. U mbagħad il-membri tal-familja jippruvaw jaqtaw x'inhi billi jsaqsu l-mistoqsijiet. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.